Nofs il-fejqan huwa il-kuraġġ u l-fidi. Jiena dejjem imment kemm bil-fidi u kemm bil-kuraġġ u fil-każ tiegħi dejjem ħadem dika il-formola li vvintajt jien. Kuraġġ u fidi huma 50% mill-fejqan, il-50% l-oħra tagħmilha il-mediċina. 4 darbiet daqshekk irnexxielu jieleb il-marda terminali tal-kanċer. Din l-istorja ta' Peter Kalamatta li permezz tal-kuraġġ, pożittività u determinazzjoni war nexxielu jieleb kull ostaklu anke meta t-tobba qalulu li wasal fl-aħħar ta' ħajtu. Meta kellu bejn 3 ġimgħat u 3 xhur ħajja, minflok iddeċida li jqatta l-aħħar ftit ġranet ta' ħajtu ma' dawk li żjed eżies għalih u baqa' jiġġieled u ddeċida li jqatta dawn il-ġranet fi grupp ta' 60 persuna biex jittestjaw prodott ġdid kontra l-informa non-Hodgkins li ma' prodott fortunatament salvalu ħajtu kemm il-darba. Tkun bniedem pożittiv. Jekk tkun negattiv tinxteħed f'kantunera u toqgħod tibki. Min sa tirbaħ xejn min sa tirbaħ. Li tkun ħaġa li sa tirbaħ bil-kuraġġ u bil-fidi illi anki jekk Alla ħares qatt jiġri dak li għandu jiġri, il-mewta tiegħek tkun mewta serena, mhux mewta ta' disperazzjoni. Kalamatta kellu biss 52 sena meta taħu din l-aħbar xejn sabiħa. Aħbar li kienet tfisser li mhux biss ħajtu se tintemm f'kemm jenna ngħidu, iżda saħansitra iħalli tant qraba u ħbieb warajh f'età li ħafna ikun baqalhom tant x'jesperjenzaw f'ħajjithom u kien hawnhekk fejn ħass li kien baqalu tant x'jagħmel f'ħajtu. Jien ħassejt ġofija li tant kelli iżjed xnati, mhux lili nnifsi lill-pajjiż kif urejt bix-xogħol li għamilt bis-sebbaħ Malta Għawdex u anke lill-familja. U bekk huwa għadda messaġġ lil dawk li bħalissa dejjin minn żmien ikraħ minħabba l-COVID-19, żmien li jidher bħalli kieku qatt mhu se jgħaddi minn fuqna. Ġie żmien tek, jgħaddi da żmien, taqtawx qalbkom, da żmien jgħaddi. Id-dinja rota dejjem tinżel u titla', tinżel u titla'. Ġifieri trid tkun pożittiv fil-ħajja xi kellha tgħix veru skuntent. Madwar sena ilu ħabib tal-qalb tiegħu introduċih ma' membru tal-bord ta' Hospice Malta li minnaħa tiegħu hekk kif sema l-istorja tiegħu minnu fih ħeġġu biex jaqbad pinna u jibda jikteb din l-istorja ta' ħajtu. Hekk kif permezz ta' dan kapaċi jispira u jinkoraġġixxi lin-nies biex fl-ebda sitwazzjoni ma jaqtaw qalbhom anke jekk tkun waħda diffiċli ferm.